Michael Xwireb huwa imprenditur li sa minn xkunitu kien konxju dwar l-ambjent ta' madwaru. Rid jagħtwa dak li jemmen fiha fil-prattika. Minn wara l-kwinti fil-butik hotel li jmexxa fil-kapitali Valletta b'veduti li jsaħru tal-ports, sab mezzi kif juża t-teknoloġija biex isaħħal l-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u jnaqqas il-ħela tal-ilma. B'dawn il-miżuri kalkula li qed inaqqas il-konsum tal-elettriku madwar 20%. Heating and cooling system li għalina hija l-ikbar oġġett ta' konsum ta' dawl li għandna fil-lukanda li għamilna investejna f'energy management system li nistgħu nieħdu ħsiebha mir-reception, bażikament di bit-teknoloġija nistgħu nitfu nixelu u nimmoderaw l-użu tal-AC fil-kmamar. Għanna proċeduri u kol biex nieħdu sib il-heating tal-ilma biex kemm jista' jkun innaqsu l-impatt li għandha fuq id-dawl tagħna. Minn barra li frankar tal-enerġija l-lukanda daħlet ukoll prattiċi oħra ta' sostenibilità, fosthom aktar użu ta' prodotti lokali waqt il-kolazzjon, digitalizzazzjoni li naqset drastikament l-użu tal-karta u sistemi għas separazzjoni tal-iskart biex jitnaqqas l-impatt ambjentali. Fil-bins kollha bis-separators għandna sistema ħdej ir-restaurant ukoll għal guests biex jisseparaw il-karti, il-plastik u l-organic. Mbagħad inkejlu kollox l-organic, il-plastik u l-ħġieġ on a daily basis. Il-konsulent ambjentali u l-ambasċatur tal-Patt Ewropew dwar il-klima Hans Fredrik għal investimenti bħal dawn mhumiex biss ta' benefiċċju għall-ambjent, iżda jnaqsu l-ispejjeż, jagħmlu n-negozju aktar reżiljenti għal żidied fil-prezzijiet tal-enerġija u jsaħħu l-appell tagħhom għal turisti dejjem aktar konxi minn impatt ambjentali. Żied li ħafna minn dawn il-prattiċi jistgħu jiddaħħlu wkoll fid-djar. How do you think about heating water? How do you think about double glazing maybe to keep the rooms cooler? So there are things you can do as a hotel, and there are things you can do as a house owner or even as a tenant. Michael qal li hu gburi li l-lukanda li jmexxi kienet l-ewwel boutique hotel u t-tieni lukanda f'Malta li kisbet iċ-ċertifikazzjoni Green Key. Fil-waqt li kisbet ukoll it-tieni post fil-Malta Business Awards fil-kategorija tas sostenibilità ambjentali.